Fit-350 anniversarju minn meta San Gaetano ttella fix-xirka tal-Qaddisin se jkun qiegħed jittella dramm ibbażat fuq l-istorja tal-istess Qaddis u l-istatwa titolari tiegħu fil-Ħamrun. One News żar it-Teatru tal-Istitut Kattoliku fil-Furjana fejn se jintwera dan id-dramm, fejn bosta artisti kienu qed jagħmlu l-aħħar preparamenti b'entużjażmu wara xi żmien weqfin. Id-direttur Tanja Juice spjegat l-istorja wara dan id-dramm. Bażikament se nkun qed inwasslu l-istorja ta' San Gaetano minn tfulitu sakemm sar żagħżugħ u eventwalment għamel l-ordni tat-Teatini u eventwalment miet u kif ukoll qed inwasslu wkoll il-ġraja ta' kif l-istatwa ta' San Gaetano bix-xejp tagħha, bil-forma tagħha saret appunt l-istatwa titolari tal-Ħamrun. Jiġifieri bażikament se nkun qegħdin naraw żewġ postijiet paralleli, il-Ħamrun u Napli, fejn naraw żewġ ġrajiet għaddejjin ta' żewġ popli, il-poplu Naplitan u l-poplu Ħamrunis. L-attur Mark Tonna sostna li jinsab ħerqan biex jintwera dan id-dramm. Mela l-karattru tiegħi f'din il-play huwa Giovanni l-Kanta Storje. F'dak iż-żminijiet ta' San Gaetano ħafna nies li kienu jgħidulhom kanta storje peress li l-pubbliku ma kienx daqshekk litterat u ma kienx jaqra aħbarijiet, kien hemm nies bħalma ħankun qiegħed ninterpreta jiena li jduru t-toroq u l-pjazzezz u bil-kant tagħhom kienu jgħidu l-aħbarijiet tal-ġurnata. Ma One News Tonna qal li flimkien ma' kull min involut f'din il-produzzjoni, l-entużjażmu biex juru l-arti tagħhom huwa wieħed b'saħħtu hekk kif dawn l-artisti fl-aħħar qegħdin lura fejn huma kuntenti. Id-dramm se jittella fid-9 u l-10 Ottubru fit-Teatru tal-Istitut Kattoliku. Pjaċir ngħid illi naħseb kulħadd konna qegħdin hibernation kif jgħidu dawn li studjaw in-natura. Vera hibernation konna, għax qisu kulħadd ħareġ mill-qoxra u kulħadd qiegħed b'entużjażmu kbir biex jagħmel dil-biċċa xogħol.